Il-ħamis il-Parlament Libjan mistenni jaħtar Prim Ministru ġdid u dan wara li nhar it-tnejn li għadda u b'mod unanimu l-istess Parlament ivvota li qabel 14-il xahar ieħor m'għandhomx isiru elezzjonijiet sabiex ikunu eletti il-Parlament u President Libjan. Il-politiċi qablu wkoll li l-ewwel għandu jintlaħaq ftehim fuq il-Kostituzzjoni. Il-gvern attwali tal-Prim Ministru Abdul Hamid Dbeibeh kien inħatar fil-bidu tas-sena l-oħra bi qbil unanimu bejn il-partijiet kollha. Iżda minħabba nuqqas ta' qbil bejn il-Parlament ta' Tobruk u l-Gvern ta' Tripli, il-ħamis il-Parlament se jiddiskuti l-ħatra ta' Prim Ministru ġdid mhux elett. Fi kliem l-eks ambaxxatur Malti għal-Libja Menigalja, din l-istrateġija settawwa il-perjodu ta' tranzizzjoni u tista' twassal għal aktar instabilità fil-pajjiż. L-elezzjonijiet kienu pjanati li jsiru f'Diċembru li għadda u kien hemm antiċipazzjoni li jsiru sa' Ġunju li ġej. Għal dawn l-elezzjonijiet kien hemm 2,800,000 persuna rreġistrati biex jivvotaw. Waqt li Galja kien qed jipparteċipa fil-programm One Breakfast qal li dan juri l-aspirazzjonijiet li għandu l-poplu Libjan sabiex bil-vot tiegħu imexxi l-pajjiżu l qudiem. Ifisser li l-poplu għandu għaġġ għad-demokrazija u li jkun hemm gvern stabbli u li jimxi l qudiem. Issa l-ixxu apparti l-ixxu tal-Prim Ministru għad illum l-erba' imma għadha l-Parlament beħsibu jiltaqa' biex jiddeċiedi biex jagħmel Prim Ministru ieħor transitorju. U l-komunità internazzjonali diġà qalet isma' issa tridu tmorru intom mal-elezzjonijiet, ma jistax ikun li tmorru għal żmien ta' tranzizzjoni oħra. Galja spjega li sa mis-sena 2014 l-hawn kien hemm diġà 4 gvernijiet ta' tranzizzjoni u jidher li ġejjin battibekki oħrajn. Il-Prim Ministru attwali Dbeibeh sa dan il-istess għamel stqarrija u qal isma' qal jiena inċedi l-poter biss lill-amministrazzjoni li hija eletta demokratikament. Jiena mhux se nċedih, mhux se nkun rikattat mill-Parlament u wara kollox, ma semmihomx bl-ismijiet, għal daw in-nies tal-Parlament, għal daw 4 tim ilu kienu qegħdin jakkużaw il-xulxin b'terrorizmu, eċetera. Galja temm jgħid li hu fl-interess internazzjonali li jkun stabbilit gvern b'awtorità rikonoxxuta minn kulħadd.